Għalkemm għal xi żmien il-Partit Nazzjonalista beda jagħti x'jifhem li l-ġerħa kienet ditfieq, dak li ġara fl-aħħar jiem reġa' kkonferma kif għal uħud din il-qasma fil-partit għadha miftuħa beraħ, hekk innota l-editorjal tal-Malta Independent. Hawnhekk l-editorjal jinnota kif huwa ċar li hemm faxxa ta' nies li qiegħda tqis lil Adrian Delija bħala l-kap leġittimu tal-Partit Nazzjonalista u li għadhom ma jqisux lil Bernard Grech bħala l-mexxej. L-Independent kompli tgħid kif din il-mossa lejlet l-indipendenza fejn kanvażers ta' Adrian Delija telgħu lebsin il-flokkijiet bil-kliem Team Adrian Delija fuqhom kienet mossa intenzjonata biex toħloq show u juru r-rabja tagħhom. L-editorjali temm jgħid kif il-ġlieda ta' tmexxija tal-Partit Nazzjonalista is-sena l-oħra diġà telfithom ħafna kredibilità u l-inqas ħaġa li għandu bżonn il-partit issa huwa li jerġa' jintilef fi ġlieda tribali interna. Dan saħansitra meta l-istħarriġ politiku għadu juri nuqqas ta' appoġġ kbir fil-Partit Nazzjonalista.